Imħabbar investiment ta' 7 miljun euro fi triq reġjonali fl-Imsida sabiex jitnaqqas it-traffiku u l-ħin ta' stennija u tiżdied is-sigurtà fiż-żona. Il-proġett jinkludi twessih ta' triq għal 6 korsiji mill-Mini tal-Qroq sal-Mini ta' Santa Venera. Id-dettalji dwar dan il-proġett tħabbru mill-Ministru għall-Infrastruttura Jien Borġ fil-jum li fih bdew xogħlijiet minuri fit-triq li ma taqtax xejn mill-karozzi 24 siegħa kuljum. L-investiment ta' triq reġjonali ser iwassal biex f'kull direzzjoni tul il-kilometru 100 metru ta' triq ikun hemm 3 korsiji f'kull direzzjoni, kemm lejn in-naħa ta' fuq ta' Malta kif ukoll lejn in-naħa ta' isfel ta' Malta. Fil-matim xandar minn Infrastruttura Malta juri l-bidla li ser issir mill-Mini ta' Santa Venera fid-direzzjoni lejn l-Imsida, b'korsija oħra li tipprovdi aċċess aktar sigur mill-slip road li taqqat triq il-Wit fl-Imsida, triq il-Ferrovija f'Birkirkara u triq il-Kappillan Mifsud ma' triq reġjonali. Din l-istess korsija se tnaqqas il-ħin ta' stennija meta l-vetturi jridu joħorġu minn triq reġjonali billi jużaw l-slip road fid-direzzjoni ta' triq Dunkarm, l-Università ta' Malta u l-Isptar Mater Dei. Fid-direzzjoni opposta mill-Imsida lejn Santa Venera, il-korsija addizzjonali se tejjeb l-andament tal-vetturi matul l-slip road li taqqat ir-roundabout tal-Qroq, jiġifieri l-skate park mal-karreġġjata fid-direzzjoni l-isfel. Dan peress li l-korsija l-ġdida ser issir kontinwa fid-direzzjoni lejn Santa Venera. Din l-istess korsija se tipprovdi aċċess aktar sigur biex is-sewwieqa joħorġu minn triq reġjonali lejn triq il-Ferrovija u triq il-Kappillan Mifsud, biż-żewġ soroq jingħaqdu f'waħda fir-roundabout ta' Birkirkara u Santa Venera. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Frederick Azzoppardi qal li bħala parti mill-proġett il-pont tal-Imsida li jagħti għal triq il-Wied ser jerġa' jinbena mill-ġdid. Pont ta' warajna, pont li nbena fis-sebgħinijiet ser ikun qiegħed jispiċċa. Ser ikun qed isir pont ġdid, pont mhux fejn hu dan il-pont illum imma fil-ġenb tiegħu u pont flok ta' 4 karreġġjati ta' 6 karreġġjati biex itina lok anki aħna biex niddrittaw aktar it-triq. L-investiment f'din it-triq huwa meqjus bħala importanti għax se tkun qiegħda żżid is-sigurtà f'din it-triq li ħażdet il-ħajja ta' bosta persuni. Saħansitra meta jinqala x'inċident f'din it-triq iwaħħal it-traffiku fil-pajjiż. Il-Ministru Jien Borġ qal li x-xogħlijiet mistennija jkunu lesti sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Hawnhekk dal-investiment se jkompli iżid l-effiċenza f'rotta prinċipali. Rotta li qed nintervjenu bħala gvern mill-Coast Road sal-Mini ta' Santa Luċija bil-proġett tal-Marsa fin-nofs l-interventi li għamilna matul is-sajf u hawnhekk ukoll. Hawnhekk għandna parti importanti mhux biss għall-effiċenza imma anke għas-sigurtà fejn kellna numru ta' nies li tilfu ħajjithom u jkollna numru ta' inċidenti ta' kuljum. Li ma' inċidenti mbagħad iwaffqu anke l-andament tal-pajjiż għaliex joħolqu konġestjoni sħiħa. U allura qed naraw kif nintervjenu f'dawn is-7 ħolqiet ħalli nżidu l-effiċenza u allura nkomplu nkontribwixxu wkoll għall-andament ekonomiku għaliex it-trasport huwa mezz importanti sabiex inmexxu l quddiem dan il-pajjiż. Il-Ministru Jien Borġ qal li nħarġet is-sejħa għall-ewwel 120 triq residenzjali li se jkunu qegħdin isiru fl-2019 filwaqt li se jinħarġu sejħiet oħra fi ftit ta' żmien ieħor. U fakkar li dan il-budget investa 100 miljun euro għall-infrastruttura.